ħalfu li irdu wit irda wkoll u li jedna tal-waqt jibdew jaraw is-siġar fuq l-istampi biss. Hekk kiteb fuq Facebook il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fid-dawl tal-pjan tal-Gvern li jeqret parti minn wiet ieħor din id-darba fil-limiti ta' Ħażebbuġ. L-Aġenzija tal-Gvern Infrastructure Malta trid li trejqaf dan il-wiet titwessa anke jekk skapitu ta' sbuħija li gawdu minnu l-wiet u daw kollha li jitħajru jżuruh. Anke l-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal ikkummenta dwar dan l-iżvilupp, tant li nnota li fost dawk li qed joġġezzjonaw hemm ukoll il-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ immexxi minn maġġoranza Laburista u anke għadd ta' NGOs. Minnaħa tiegħu fuq Facebook, is-Sindku Laburista Malcolm Paul Gallia qal li ma jistax jaċċetta li biex isir xi xogħol jitqaċċa tħarrub protett u minflok isir l-asfalt. U appella biex il-wiet jibqa' wiet u ma ssir l-ebda trejqa fih. Appella wkoll biex ma jsirx dawl għax dan jagħmel ħafna ħsara lil fawna u l-flora tal-wiet li għandhom bżonn dlam f'waqtu biex jibqgħu jgħixu. Il-ġurnal qal li dawk li qed joġġezzjonaw qed jgħidu lill-Infrastructure Malta biex tħalli dan il-wiet bi kwietu. Anke residenti jidher li qed jaqblu mal-istess oġġezzjoni għalkemm dawn kollha qed jażlu li jibqgħu sieħta. Fil-fatt l-Ministru José Herrera l-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi u lanqas Ambjent Malta m'għadhom nislu kelma dwar dan il-pjan għal sfreġu. Fit-tnedija ta' Ambjent Malta f'Awwissu tas-sena li għaddiet, il-Ministru Herrera qal li din ma kellix tkun bi slogan għal fuq il-billboard iżda aġenzija li timmira biex ittejjeb ħajja in-nies u l-ambjent ta' madwarna. Quddiem dan iskritt li jtarrax, il-ġurnal tenna l-mistoqsijiet fejn spiċċaw il-Ministru, l-Awtorità ta' Riżorsi u l-Ambjent kif ukoll Ambjent Malta.